Hallelujah. Nilqawkom eżis aħwa ta' Facebook, YouTube, nilqawkom il-lejla għanna service speċjali. Il-lejla għanna service dak li ngħidulu aħna Anointing Oil Healing Service bl-Ingliż. Bil-Malti hija iż-żejt tad-dilka tal-Ispiritu Santu għal fejqan. U llum ħanitkellmu fuqha, dan huwa messaġġ, nixtieq ngħidilkom li dal-messaġġ huwa speċifikament mis-sema. U raġuni għajiex, number one, kull messaġġ ġej mill-kelma tal-Alla ġej mis-sema. Imma jkun hemm messaġġi ma' żminijiet li Alla bl-aktar b'mod supernaturali dan il-ġimgħa qiegħed jitkellem fuq dan is-suġġett. Tafu dawn l-aħħar tliet ġimgħat kont qed nitkellem fuq il-wirtana fi Kristu. Allura ħad innotaw għalkemm din parti wkoll mill-wirtana ma huwa suġġett differenti. Kalla qed il-mulejjek ma jgħidlix berġa' bidel messaġġ il-ġimgħa dieħla ħankompli fuq il-wirtana fi Kristu. Imma illum il-mulej għali li bl-aktar mod ċara irridek tagħmel messaġġ fuq id-dilka taż-żejt. Dan huwa messaġġ profetiku mhux biss simboliku, imma simboliku, profetiku u ta' fejqan. Kulħadd jitlob talba warajja minn qalbek. Għidlu Mr. Qadis, iftaħ li qalbi, iftaħ li l-arfin ta' moħħi u kellimni mill-kelma tiegħek illum. Nirringrazzjak tal-fejqan mulej u nirringrazzjak li inti ħadd fejjaqni u ħadd kompli tfejjaq l-artna bħalma int wett fil-kelma tiegħek. Mulej, Ġesu inti ħaj, il-qawwa tal-Ispiritu tiegħek hija hawn preżenti, hija fuqi, hija fija u nitolbok kellimni. Opera fija u opera fin-nazzjon li inti tant biriktni bih il-Malta u Għawdex pajjiżi. Nirringrazzjak da kollu li tagħmel f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktieb ta' Iżajija kapitlu 10 ħanaqralkom din il-frażi bl-Ingliż. Ħanaqralkom din il-frażi bl-Ingliż. Isaiah chapter 10 verse 27. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa kelli ħolma profetika ċara fejn rajt lil mulej Ġesu u rajt anġlu tal-mulej ħdejh u kellimni. Il-mulej qed jipprepara l-knisja tiegħu. Aħna xi kultant ninsew li meta Alla kiteb fil-ktib tal-Lut kapitlu 10 tgħidlek our God is consuming fire, Alla huwa nar iħeġġeġ. U please, mal-messaġġ tal-imħabba tal-missier ibbalanċja l-arfin Alla tiegħek li huwa Alla li jekk inti ma tersaqx lejh sew kif suppost għandek tibża minnu. Kapix? Għax aħna għandna l-Kristu u għandna l-arfin tal-grazzja fi Kristu. Ma nimxux bit-trejjit u bil-biża ġifieri nibżgħu minn Alla ma narsux leh. Imma ma jfissirx li issa huwa papa ifisser issa sar Father Christmas. Qed tifhem? Jiġifieri jridu nżommu element li hemm biża sana tal-Alla, rridu nżommu l-Alla fi stima qaddisa. Ringrazzjaw l-Alla tad-dem ta' ibnu u Sidna Ġesu Kristu li ma jolqotniex biex iweġġana u dan il-messaġġ huwa messaġġ ta' ħnina. Dan huwa messaġġ ta' ħnina mhux biss għalikom li intom morda fiżikament, imma dan huwa messaġġ ta' ħnina għal pajjiżna Malta u Għawdex. U nemmen lil mulej dali ħanejt għal kull wieħed minnkom biex tagħmlu b'mod individwu Alla jridkom tagħmlu man-nazzjon kollu ta' Malta. Alla jrid jammet lil Malta fiż-żejt tal-Ispiritu Santu. I wish you hear me with a prophetic spiritual ear tonight. Nixtieqkom tisimgħu dan il-messaġġ b'widna spiritwali profetika. Amen. Illum ħanużaw żejt verament ukoll, ħanużaw letteralment iż-żejt. Hawnhekk kien hawn iż-żjud fejn għamiltu għomli. Alleluja, hawnhekk, all right. Allora jiena ġibt żewġ
żewġ containers ta' żejt. Ovvjament, is-size u l-għamla ma tabiex differenza, staj ġibt kull durun, jew xejdulu, jew borma. So, imma dan huwa aktar faċli biex iġorru miegħek f'but. Imma dan fih sinifikat kbir. ċertu Kristjani li forsi ma jkollhomx ċertu għarfin tal-kelma tgħidlek imma żejt mhix xi ħaġa qisha tar-ritwal, mhix xi ħaġa qisha tar-reliġjon, mhix xi ħaġa tat-Testament il-qadim. Rajna l-ewwel fit-Testament fil-Ktieb ta' Ġenesi kapitlu 28 fejn l-ewwel darba li Ġakob uża ż-żejt. U dilek dik il-ġebla li raqad fuqha u hemmhekk Alla kelmu għax fetaħ is-sema' qudiemu u dilika. Il-ġebla tista' tirrepreżenta l-Ġesu Kristu. Però tista' tirrepreżenta lilek għax anke inti aħna ġebel ħaj l-ewwel Pietru kapitlu 2. Alleluja. Imma interessanti għalkemm ġebel ħaj mhux ġebel biss, ġebel midluk. Amen. Fil-ktib ta' Iżajja, ħanaqralkom din l-iskrittura, vers 27 ma ħanaqraħħa bl-Ingliż. Isaiah 10, 27. Bl-Ingliż, da poġġi miktuba isbaħ. It shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed, the yoke, il-madmat, will be destroyed, ikun imkisser because of the anointing oil. The yoke will be destroyed because of the anointing oil. Kulħadd jgħidha miegħi bl-Ingliż. The yoke will be destroyed because of the anointing oil. Il-madmat, issa fi Bregis ħanamlu il-mart, it-toqol, saħta, dak kollu l-ġej mill-għadu, jiġi mkisser, mġarraf, minħabba iż-żejt midluk. Issa, anointing tfisser żewġ affarijiet. Fil-Ħibru Messjaħ. U għalhekk aħna ngħidu l-Ġesu il-Messija, Ġesu il-midluk. Imma l-anointing hija sew verb u sew aġġettiv. Għax inti to anoint is a verb. We anoint, we add anointing oil. Ġifieri l-anointing tfisser sew tidlek u sew id-dilka. Sew il-verb u sew is-sustanza. Dawk huma tnejn anointing. Amen, mela id-dilka taż-żejt midluk tkisser il-madmat. Il-madmat dak li kienu jpoġġu fuq dar il-baqar jew il-ħmir li jġorru t-tabija. Għalhekk Ġesu jgħidlek intom dawk kollha li intom imtaqlin. Ejja għandi il-ġebla midluka. Alleluja. Issa morru fi ktib ta' Mark kapitlu 6. Mark 6. Għaw forsi min jgħid imma din mhux superstizzjoni għandna bżonn iż-żejt fit-Testament il-ġdid. Isimgħu nisewwa għax ħanejdilkom, isimgħu qodidu tisimgħu sewwa. Alla huwa tajjeb. U tajjeb dejjem. U Alla in-natura tiegħu ifejjaq. Kemm minnkom temnu li Alla dejjem ifejjaq? Immaġini notajtu mhux dejjem bl-istess mod. Taf kemm hemm modi biex tfiq. Apparti n-naturali, il-mediċina, apparti dak il-natural. Imma, per eżempju, tista' tfiq billi ngħid kolli kelma ta' fidi u nirrilisja fuqek. Dak il-ħin int fiq. Jiena nista' inti tista' ġi mfejjaq billi kolli kelma ta' arfin, a word of knowledge, kemm il-darba kellna hawnhekk u jfiqu sempliċement bil-kelma tal-arfin. Ġifieri l-ispirtu tiegħi
L-Ispirtu tal-Alla jitkellem ma l-Ispirtu tal-Alla tiegħi fija u jgħidli xi ħadd b'marda partikolari jew isemmi dak l-isem. Jiena nirrilisja dik il-kelma ta' għarfien dak li jkun jirċevija u jfiq. Hemm fejqan fejn meta il-Knisja jitolbu fl-imkien għal xi ħadd biex ifiq. Il-talba tal-qbil, prayer of agreement. Amen. Hemm min jista' jfiq billi it-qejjid tal-idej bit-talba fis-sem Ġesu. Ġesu f'Mark kapitlu 16 jitkellem biex aħna middu jdejna u fismu daw ifiqu. Sewwa, allura hemm ħafna ways kif Alla jiddeliverja iwassal il-fejqan. Il-dilka taż-żejt hija l-iktar bażika. Hija l-iktar bażika. U f'dan il-messaġġ fl-ispirtu tiegħi il-mulej kallimni b'dan il-messaġġ li rridek tidlek in-nies morda dawk li għadhom ma rawx fejqan. Dawk li għadhom ma rawx miraklu. Irridek tidlikom biż-żejt bit-talba tal-fidi u jfiqu. Din hija xi ħaġa li ħafna knejjes ma jipprattikawx. U hija l-iktar mezz faċli li persuna jfiq. Iktar wieħed bażiku. Ħa narawha f'Mark 6, morru hemm. Mela din mhix superstizzjoni, sewwa mhuwiex ifhimhom nisew. Mhux iż-żejt minnu nnifsu waħdu li jfejjaq. Issa jekk tuħu xi naqa' salad u titfalu xi naqa' olive oil qabel tħossok tajjeb wara għax timla żaqek. Imma mhux għal dak it-tip ta' fejn. Tifhem? Jiena nħobb il-virgin oil u il-virgin olive oil u hemm oils uħwawar aħna mal-ikel. Sewwa tħaltux il-ħwawar tal-ikel mal-ħwawar li tagħmlu biex tfuħu. Għax jew nkella tispiċċa tinxtam ta' ikel, jew nkella tibda tikol il-ħwawar li tispost fuq miegħu. Anyway, tħaltuhom xi tnejn. Mark 6, vers 1, ħanaqralkom hawn malaj. U innotaw il-konnotazzjoni, il-kuntest ta' dan. Vers 1 f'Mark 6. Alleluja. Hawnhekk fejn naraw Ġesu jfejjaq u d-dixxipli tiegħu. Telaq minn hemm u mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu jgħidu imnejn kisbu dan kollu. U x'inhu dan il-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-ġubiet kbar bidejh. Dan mhuwiex il-massu daxxa bin Marija u Ħuġagbu u Ġoswe u Ġuda u Xmun. Uħutu bniet mhumiex hawn magħna isimgħuni aħwa moħħkom hawn. Hawnhekk diġà qed naraw l-ewwel żball li qed jagħmlu n-nies li Ġesu mar iżur. Qed jarfuh mill-lat naturali. Mhux qed jiddixxernu minnu dan, qed jaraw biss mill-lat tal-ġisem biss. U huma skandalizzaw ruhom jew kellha ħadu għalihom jew ġew offenduti minħabba fih. Għalilhom isimgħuni aħwa moħħkom hawn kelma oħra mill-mulej ġej jissismani. Jekk inti offendut li minni, inti ma tistax tirċievi minn għandi. Now, listen to me carefully. Jekk inti offendut minni, inti ma tistax ħajkollok diffikultà tirċievi minn għandi. U ħanejdilkom isimgħuni kważi 100%. Jekk mhux ma kważi. Kull barka li Alla għandu għalik dejjem għandu delivery boy. Kull barka li Alla għandu għalik f'ħajtek dejjem għandu delivery boy. U jekk inti għandek offense lejn il-postman jew lejn delivery boy, qabli ħajkollok diffikultà jew kompletament assolut ma tirċivix. Bħal mamlu ma' Ġesu. Allura ħanejnkom, jekk b'xi mod inti jew preżenti, jew xi ħadd fuq il-YouTube jew Facebook għandek offense lejja,
ftakar li mhux qed tagħmel l-ebda deni, ma taffettwanix. Imma lilek qed taffettwak kontinwament, kompletament u b'mod assolut. Il-ġimgħa l-oħra kienna tnejn min nisa. Li waħda mill-affarijiet li qalu li number one daw ilhom Kristjani, one. Two, għadhom ma waslux fil-maturità, ovvja, għax meta ġew hawnhekk, spiċċaw jenħelsu dejlhuma. Dak biex intkom tkunu taflu x'dilka tal-Ispirtu Santu għalla tefa' forever of love. Sewa, mela daw ġew hawn ilhom Kristjani u tnejn jispiċċaw jinħelsu jimmanifestaw hekk jogħġbok. Imma taf għaliex irnexxilhom jinħelsu? Għax grazzi mulej il-passer tagħhom mill-Ġermanja qallhom tħożhom mhux offense lej raġel tal-mulej għax ma jistgħux jirċievu minnu. U waqt li kienu hemmhekk fuq is-sit, ma nafx eżattament kif kienu offenduti minni, forsi jista' jkun offendew ruhom forsi mill-ilbies tiegħi. Jew forsi jien nafx kultant ngħid ċaċata u xi ħadd offenda ruħu. Sewwa u l-mulej l-Ispirtu Alla alla toffendix ruħek għax ma jistax jirċievi minn għandek, minn għand il-passer inkella. U dik grazzi mulej mal-ewwel ġudikat qalba tnejlhom infatti u rċievu. U r-riżultat kien miraklu. Għadu attenti. Għax jekk inti żomm offense lejn il-bnidem Alla, inti ħadd il-limita lil Alla x'għamel jagħmel f'ħajtek. Amen? Żomma f'moħħok dak huwa prinċipju immens importanti għalija x'ina rrid nirċievi minn dak kollu li Alla għandu għalija. Amen? Halleluja. Jekk Alla jekk wieħed jgħid iwerżaq jew għandu affarijiet jew għandha affarijiet ma jerġbux f'ħajjithom dak mhux affarijiet tiegħek, mhux la insalvajtu, la ndliktu u laqqas inti fdejtu. Dak jara Alla. Għalilhom Ġesu ebda profeta ma hu bla ġieħ, mela kull profeta għandu jkollu ġieħ. Imma sfortunatament f'pajjiżu ma jsibix ħafna drabi. Allora da Ġesu ma ran pajjiżu. U minn dawk ta' madwaru stess, f'daru. U hemmhekk ma seta Ġesu Alla ma setax. Ġesu Alla ma setax hawn. Jagħmel ebda miraklu. Għal dawk li jgħidu imma Ġesu dejjem fejjaq. Mux dejjem. Kien hemm b'aktar mod ċara hawn post għax offendew ruħhom għax m'hemmnux ma setax, mhux ma rridx, ma setax Ġesu Alla li jista' kollox f'ġisem ifejja, Tiftakru meta Ġesu daħal fid-dar ta' dak il-ċenturjon għandu kun insej. U għallu mulej għallu m'għandekx għalfejn tiġi fid-dar tiegħi. Għallu kull m'għandek tagħmel kelma waħda. U kien hemm xi ħadd ieħor ukoll insejt issa l-istorja totali ma naf li meta Ġesu daħal f'dik id-dar u dik it-tfajla u talita eżatt għax Alla u amma qabel Ġesu nkeċċal dawk kollha li kienu bid-dubju għaliex għax l-atmosfera tad-dubju Alla ma jistax jaħdem fija, tkun hemm atmosfera ta' fidi. ħanejdu hekk, tgħidli ma naqbilx miegħek ta' x'għallek irid ifejjaq. Mela jekk Alla verament unġust għax missu jfejjaq il-kulħadd issa stess. U jaqbiżhom u jekk joħobbux, jew joboduhx, jemnu jagħmel missu jfejjaq kulħadd issa. Le, Alla jrid isib il-fidi. Mhux il-biża', mhux l-arroganza, mhux il-gburija, il-fidi. Mhux il-familjarità. U dan mhux il-pastor qed jgħidha u dak drajtu, ħallih jgħid li jrid. Okay? Fine. U hemmhekk Ġesu ma setax jagħmel ebda miraklu. Ħlif li qiegħed idejh fuq ftit morda x'għamel hawn? Qiegħed idejh. U fejjaqu. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Imma ma nifqgħu, ħafna drabi nifqgħu hawn. Ħankomplu. U Ġesu, u dijet nagħmilha parantasi jiena, imma ovvja li hekk, fil-ħnina kbira tiegħu ma qatax qalbu. Għax tħassarhom bħal ma għamel ħafna drabi. U mar idur l-irħula ta' dawk li nħaw jgħallem. X'mar jagħmel? Jgħallem mela meta ma ta' xi ħadd ma jirċevix. X'inhi r-risposta? Poġġeħ bil-qiegħda u għallmu.
ħalli, taf, inti, meta jina nitallem, meta inti titallem, taf xed tirċivi, mux ġaset tirċivi għal-fin għal-moħħok ta' Alla tjaġġastjalek qalbek. Meta titallem, qed iġibek fil-pożizzjoni biex inti tista' tirċievi. Allura Ġesu x'għamel? Ma ridu l-irħula ta' dawk l-inħawi u beda jgħallem. U sejjaħ it-tnax u beda jibgħathom tnejn. Fil-waqt li tom li dawk it-tnax is-seta fuq l-ispirti ħżina u wissjhom biex ma jaħdu xejn magħhom għat-triq ħlief ħatar la ħobs, la ħorġa u lanqas flus fi ħżimhom. Imma li jilbsu l-qriq u ma jiġdux żewġ ilbiesi. U qalilhom fejn tidħlu f'xi dar ibqgħu fiha sa ma titilqu minn hemmhekk u jekk xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx jitilqu minn hemm u farfru trab ta' taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela ixandru biex in-nies jindmu. Dak huwa xogħolkom. Toħorġu biex intom ixxandru ħalli n-nies jindmu. U keċċew bosta xjate. Kemm wara il-programm ta' Derek dal-weekend. Rajtuh il-programm ta' Derek dal-weekend? Għada fil-ħodu fit-8 u għada fil-ħodu fil-għaxija fit-8. Għada fil-ħodu fit-8 u nofs u għada fil-5 ta' wara nofs. Araw fuq l-ismex. Derek, meta ġiri f'Rovlov l-ewwel darba, inħeles. Illum il-ġurnata da Alla juża l-Derek biex jeħles. Halleluja. Mux lilu biss u lilkom kollha. Imma jekk intom ma xandrux kif tistgħu taraw nies jinħelsu? Tidu tmorru xandru. Halleluja. U keċċew bosta xjaten, isma'wa, u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Issa di hawnhekk ħa nistreċjalkom waħda l-fidi nobis. Kemm minnkom temnu xejt il-Bibja? Mhux dilku ħafna nies. Mhux dilku ħafna nies u Alla fejjaqhom. Dilku ħafna nies u fejquhom huma. Ovvja. Imma kienu mibgħuta f'isem Ġesu. Isma'w neħu f'isem Ġesu meta aħna ngħidu f'isem Ġesu. Mhux għax jiena ngħid xi talba twila u mbagħad fl-aħħar impoġġi l-isem Ġesu ta'. F'isem Ġesu ġifieri qed nopra daqs li kieku jopera Ġesu dik tfisser. Qed tifhmu? Halleluja, għadni kemm irrabjajt ruxma tad-dimonji reliġjużi bħalissa. Sewwa, x'għamlu daw dilku ħafna huma dilkuhom biż-żejt u huma fejquhom. Interessanti, id-dilka taż-żejt, apparti li hawnhekk insibuha fil-Bibja, iż-żejt huwa profetikament il-fejqan. Number 1. Jiena din hija kelma profetika għal pajjiżna, għal dawk li għandhom widnej biex jisimgħu u qalbhom verament għal mulej. Qed ngħidilkom b'awtorità tal-kelma qaddisa tal-Alla. Number 1, idilku d-djar tagħkom biż-żejt. Issa m'hemm bżonn taqbdu xi koldarun kbir u titfgħu kull imkien żejt u jidħol ir-raġel jiżroq fiha u jispiċċa tibgħatu n-naħa l-oħra. Sewwa? Jew tidħol ommok u tidħol missierek u jibda jara kull imkien iċċappas u ċappasilha l-portieri u ċappasilha l-ħwejjeġ. Aħwa. Mhux l-ammont taż-żejt. Iż-żejt irid jiġi użat iva. Hija il-kemmu kbir Alla, mhux kemmu kbir l-ammont taż-żejt. Alla kull ma jrid huwa tliet affarijiet minnek jew erba' f'dan il-każ. Number 1, iż-żejt ġejn iż-żejt li kienu jużaw l-olive oil ta' żebbuġa għax iż-żebbuġa kienet tinasar. Jiġifieri profetikament Alla anka li nemmen li aħna għaddej minn żmien fejn niġu masura u l-fidi tagħna streċjata, Alla irid li waqt li l-poplu ta' Malta għawdex u lilek għaddej minn żmien ta' tasir, irid fil-ħnina tiegħu iħenna l-Malta u nidilku Malta biż-żejt letteralment.
ħdej l-iskejjel, ħdej il-parlament, ħdej id-djar fit-toroq. Għal darboħra, mara tmut mux titfa xi banju żejt u tispiċċa ruxma ta' karozzi jiżilqu. Alright? Naqra żejt. Per fil-kantoniera ta' triq u tiddedika dik id-driq u tikkonsagra dik id-driq u tiddikjara daw il-keliem. Dan titkellem mill-lat nazzjonali profetiku. Sewwa id-djar l-istess fuq il-bib tiegħek mal-kaxxa tal-bib tista' tagħmilhom inti. Alright? Ħaġa oħra isimgħuni aħwa. Hemm testimonjanzi vera sbieħ ta' meta ikun hemm bint jew iben u jidilku jew l-imħadda jew taħt l-imħadda mhux itfal imħadda u tagħmilha ħasrata biż-żejt. Sewwa jew is-sodda u jew il-kamra u tidlek dik il-kamra biż-żejt ta' ibnek jew wuliedek biex jiġu taħt konvinzjoni tal-Ispiritu Santu. Qed tifhmu? Issa ovvjament mhux iż-żejt, mhux inti taqbad iż-żejt u ġast tagħmel żejt irid isir it-talb, Irid isir it-talb, mhux iż-żejt waħdu irid isir it-talb. Amen? Imma ż-żejt profetikament anka li jew għalik aħna nissejħu il-midlukin biż-żejt, taf. Il-fatt li aħna nsejħu Kristjani tfisser li aħna il-midlukin biż-żejt. Immisimgħuni intom tafu li l-Bibja tgħidlek li qabel ma Alla jidilkek l-ewwel titmut. Għalhekk inti l-ewwel titwieled minn ġdid, issa meta inti titwieled minn ġdid, inti u jiena nafu li suppost l-opinjoni tiegħek spiċċat. X'taħseb int? Spiċċat. X'jidhirlek int spiċċa. Allura l-bniedem li verament miet, għall-issa jista' jidilku. Jisiru jagħmlu ġabla mhux mejta aktar ma ġabla ħajja. U jidlika biż-żejt. Halleluja. Grazzi mulej. Issa ismawni, meta jkun hemm is-sustanza taż-żejt applikata, xi ħaġa meraviljuża li minn dik il-persuna li qed tirċievi, ovvjament ikollha qalba miftuħa ngħidu hekk. Inti mhux ħadmur fuq xi ħadd fil-bar u tgħidilku f'żejt salva. Qed tifhem? Jew fuq tmur xi ħadd jinnaf xi politikant għaddej fi triqek. Jafih! Tifmu? Trid tgħidlu xi ħaġa biex tippreparah. Però it's the least required. It's the least required. Hemm drabi fejn rajniha fejn Ġesu ma seta' jagħmel l-ebda miraklu għax huma ma kellhomx fidi. Fejn tidħol di dal-prinċipju ma narawx li hemm fidi mitluba. Għali, issa, minn dak li qed japplika żejt tkollu fidi, Imma minn reċipjent mhux qed jitlob fidi. Qed tifhmu aħwa differenza? Amen? Halleluja. Morru fi ktieb ta' Ġagbu. Per eżempju, għandek f'Mattew kapitlu 25 hemm bżonn tarawha issa, vers 1-8. Tafu dik il-parabola li tirrappreżenta l-Knisja li tgħidlek dawk li daħlu fis-saltna, dawk li kellhom il-lampi tagħhom mimlija żejt. Amen? Alleluja. Ġieli aħna hawnhekk tlabna fuq id-nies u għamilna żejt fuqhom. Ħafna drabi bil-maġġoranza mhuwiex il-metodu li jiena nuża, imma bħalissa din hija kelma rejma. This is a rejma word for now, for this season. Għalhekk ħanidkom dil-kelma, ismawni, aħwa. Xi kultant Alla jtik kelma għal staġun. Il-kelma tal-Alla hija dejjem dajba għalih. Imma xi kultant inti tkun taf bliema metodu bitqejt tal-idej, bil-kelma tal-fidi, bid-dilka taż-żejt. Qed tifhmu? Jiġifieri għal li Alla dejjem irid fejja dik 100%, jiena konvintissimu fuq dik. Imma il-metodu mhux kollha dejjem l-istess. Amen? Halleluja. Grazzi Ġesu. Morru fi ktieb ta' Ġagbu, kapitlu 5. Illum ħansejjaħ dawk li huma fil-grupp ta' discipleship u dawk li huma parti mill-prayer altar team. Jiena ħanidlek lilhom u huma dawk kollha li intkom għandkom mart
u ġieħ vizzijiet ħżiena, xi tip ta' oppressjoni, jinnaf għandkom bżonn xi breakthrough anka jekk huwa breakthrough finanzjarju. Imma llum speċjalment għall-mart, kontra l-mart, right? Imma dawk li kollhom bżonnijiet oħra mbagħad nagħmluhom wara, l-ewwel dawk li għandhom bżonn fejqan. U intom id-djakni, il-prayer altar team u d-discipleship, dawk ħajdilku lilkom u intom irċifu l-fejqan. Isimgħuni, meta aħna nitolbu għal fejqan, m'hemm bżonn tagħmel nofsija titlob. Għasbis probabbli 25 minuta minnhom huwa fid-dubju. Alla semek l-ewwel sekonda. Amen. Iġveri għas 5 minuti għandek għalfejn titlob, taf kemm twilin 5 minuti talbu. Iġveri importanti issa ħanaraw ġakbu 5 marru hemm. X'inhi l-importanti? Vers 14. Ġagbu kien l-ewwel mexxej tal-ewwel knisja. L-ewwel pastor tal-ewwel knisja. Morru qraw l-Atti tal-Apostli kapitlu 15 tarawha. It-tieni, Ġagbu kien il-half brother ta' Ġesu. Kellimkom fuq għal-erba li għaddew, mhux importanti laqqas għalfejn nidħol fil-kompitu jekk ħareġ minn Marija, jew Ġuseppi kellu diġà tfal, irrelevanti mhux dik l-importanti. Wara kollox, għalija seta ma kellix u seta kellha 100. Xorta wara Ġesu nimxi wara l-ebda wieħed minnu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mela, hemm xi isimgħuni. Kemm minnkom tixtiequ nistreċjakom illejla? Imma żgur tibqa' tħobbni? Jekk ma tibqax tħobbni, jien ma ħaditlef xejn, jien ħaditlef ruħek. Ma għadet tħobbni, kulħadd jgħidli, Pastor, inħobbok. U mhux nikdeb. Ovvjament Alla semak u qed jara kollox. Moħħkom ma għax ħan irfes ħafna kallijiet. Issa ħan assugurakom. Mill-kelma li l-mulej kan li minn il-ġimgħa lili, number 1 jiena bniedem li għandi l-biża' Alla. Temmina u ma temminix, ma tagħmellix l-ebda differenza. Thank you da dik il-one man, one amen. Imma t-tieni jiena fl-obbligu quddiem Alla nippritka l-kelma kif inhi. Naf li hawn min jargumenta il-Grik u l-Hebru, whatever. It's okay, nemmen dak il-kunċett ukoll, ma fl-aħħar mill-aħħar il-kelma tibqa' kif inhi. 1. Il-ħu Ġesu jew l-Apostlu Ġagbu qed jagħmilha di mistoqsija. Kristjani, ejja nemmnu l-Bibja. Il-mistoqsija qed jagħmilha ta' Ġagbu. Mur idħol ġo knisja li trid. Anka River of Love illum. Għaw xi ħadd marit illum. Intu rajt pastor, mhux ovvja li ħajkun hawn xi ħadd marit. Mhux fil-vojt mistoqsija dik. Mistoqsija gnejjet illum. Bl-Evanġeliġi Pentekostali kollox. Smajtu għad id-doqqa. Għaw xi ħadd marit fostkom. Meta naraw iż-żmien tal-Apostli li f'moħħ Alla u fil-kunċett Alla qatt ma tbidlu, għalhekk iridna ta' li l-mart ma jkunx xi ħaġa komuni u nidraħ, imma li jkun xi ħaġa li verament foreign għalija li niġġieldu f'isem Ġesu Kristu. U mhux għax ma rajtx il-fejqan inbiddel id-dottrina u nibda ngħid jiena nippritka bilanċjat għax Alla xi kultant jippermetti. Taf xi tfisser dik għax inti ma kellekx kapaċi tara dak li Alla kienet jara. Allura issa biddilt id-dottrina. Ħalli toġob lilek u toġob lil xi wħud minn oħrajn bħalek madwarek. Jekk Alla ma jridx mart u jobgħod il-mart, jobgħodu l-mart dejjem. Issa, li l-Knisja tkun kollha marida mhijiex l-ewwel pjan u l-ewwel l-istandard Alla. Issa jekk hemm xi ħadd li hu jimrat, mhux qed nbidlu b'dutri ngħidulu imma Alla xi kultant jippermetti ta' ħin. Hekk jgħidilna l-mulej x'imkien.
Imma minn fejn ġibhom daw id-dottrini ta' xjaten? Inti qatt ma mrat passer iva u qatt ma waħħalt falla l-qas minuta. Kemm hawn nies kemm jippritkaw fals? Nbidlu l-dottrina. Le. Minix ħanbiddel id-dottrina. Minix ħanbiddel dak li huwa ċar. Jekk jien għadni ma lħaqt xi ħaġa, inkompli nissara u nafas il-qudiem sakemm nilħaqha f'isem Ġesu Kristu. That's it. L-iktar ngħidilkom isma' waħwa. Itwalbu miegħi, jaqblu miegħi, jimxu miegħi. Hemmhekk iva. Iva, praise God. Ma mhux niġi ngħidilkom, isma' naħseb alla xi kultant iridna morda. Le. Qatt ma jridek morda. La jridek fuq wheelchair. La jridek bil-virus. Xejn, zero. U jekk qabdetek xi ħaġa, għafda falla li ħadd fiq. Għax dik hija rrieda assoluta tal-Alla għalik li tfiq. Amen. Mela jekk hemm xi ħadd marid fostkom u din ġagbu għamela mistoqsija, mid-dera ma kienx l-istess bħal ħafna knies llum. All right? Imma ma jimpurtax. Naf li aħna mhux kollha fl-istess livell, mhux kollha fl-istess mixja, u kollha għandna l-package tagħna u għandna l-background tagħna u għandna l-sfidi kollha differenti. Imma anke jekk vera jiena nimrat jew ikolli xi marda, grazzi il-mulej li Alla provdi li wej biex infiq. Amen. U din hija l-iktar waħda faċli li tagħna. Isimgħuha kemm faċli. Il-lejla ħafna nies ħajfiqu. Il-lejla int lilek bil-marda ħadd fiq. Il-lejla lilek bluġieħ ħadd fiq. Il-lejla anka organi ħajfiqu. Il-lejla anka vini ħajinfetħu. Il-lejla joints ta' Adam ta' mweġġat, dar, spina dorsali ħajfiqu. Il-lejla widnejn ħajinfetħu. Il-lejla għajnejn il-vista ħad iġi rranġata. Halleluja! Grazzi Ġesu! Gloria lilek mulej! Halleluja! Grazzi Ġesu! Halleluja! Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħalli dan li huwa marit jaċċetta li għallek iridu ħalli jitgħallem xi ħaġa. Le! Għallu dak li int marit sejjaħ il-presbiteri tal-Knisja. Presbiteri min huma? Dawk li huma matura fil-vidi, dawk li huma matura fil-mulej. Biex dawn jitolbu għalih u jidilkuh biż-żejt. Jidilkuh biż-żejt. Iż-żejt jirrepreżenta l-Ispiritu Santu. Alla jridek midluk bl-Ispiritu Santu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Jidulkuh biż-żejt fisem il-mulej u talba tal-fidi. Simgħuha, it-talba tal-fidi. Il-Bibja ma tgħidlekx tfejqu, is-salvaħ. X'inhi? X'għandu x'jaqsam il-fejq? Għadek ma fimx. Għax il-parti mill-pakket ta' salvazzjoni jinkludi il-fejqan fiżiku. U dik il-kelma salvat, hemmhekk hija l-kelma sozo fil-Grik li tfisser fejqan, saħħa, ma jonqsok xejn, kollox magħmul sew, whole u intatt. Daqs li kieku verament ħrix mill-forn tal-ġenna. Halleluja. Bl-Ingliż, completely made whole. Iġifieri, isma pastor, jew isma brother, jew isma sister, itlob għalija għal snin jaxedu ġawni. U jiena tlabt jew xi ħadd ieħor talab għalik u dilkek biż-żejt għal sninek u waħda tinduna li tnejn kien fetħetlek. X'inhi għax il-Bibja tgħidlek once din it-talba seħħ, kull farma ta' marda li hemm fik titla' għax ikun is-salvazzjoni sożo tinvadilek ġismek. Halleluja!
Għaliex? Għax it-talba tal-fidi is-salva lil-marit u l-mulej għajmu. U jalla kolla li ħadet irġifu t-talb tqumu spiritualment u mir-raqda tagħkom ukoll. U jekk ikun għamel xi dnubiet, imma pastor jien għadni ma errejġ għax jien għamil dnub. Qed jgħidlek jekk għamel xi dnubiet, jien ħafrulek ukoll. Ara kemm fija benefiċċji din il-prattika. Jekk ikun infatti jeżis aħwa, ġieli nies anka inkluż jien ikunu viċin il-mewt, immu nitlob magħhom u nidlikom biż-żejt, jiġu u l-għada jsibuhom kompletament infejqa. Minflok qed jippreparawhom għall-mewt, qed jippreparawhom biex jibagħtuhom l-hemm ma jkompli jgħixu. U ġraw ħafna daw it-testimonjanzi. Hallelujah. Grazzi mulej. Number 1. Intom li ħad titolbu l-lejla u intom li ħad irġivu t-talb. 1. Il-lejla mut. Number 1, twilet miġdid. Ġifieri, twilet miġdid ġifieri. Għax inti titwilet miġdid għal Kristu. Romani kapitlu 6 vers 1-5. Ma Kristu timut, ma Kristu tindifen, ma Kristu teġel mur għal-ħajda dejjem, għal-ħaġida. Aġġastja ruħek għall-obbedjenza biex inti tkun obbedjenti u li qudiem il-mulej. 2. Meta jusir l-anointing, ikun hemm tfisser il-preżenza tal-qawwa tal-Alla preżenti. Jiġifieri il-qawwa, il-preżenza tal-Alla hija fuqek. 3. Dawk li intom ħad irċievu t-talb, intu kol m'għandek tagħmel taf xi tagħmel, tirringrazzja lil Alla. Biss. Intom li ħad itolbu tridu temlu li ħajqekku dan infejja, la tlab fuq u la dlibtu minfejja. La tlab fuqha u dlikta din infejja. Mela, dak li ħajitlob irid jemmen, dak li ħajrċievi jirringrazzja l-mulej. Amen. Grazzi Ġesu. Number 1, x'tib ta' fidi. Meta titlob it-talba tal-fidi, it-talba tal-fidi ħafna minn nies ma jafuwix ta'. Talba tal-fidi mulej fejjaqni jekk jogħġbok. Mulej fejjaqni jekk hija rrida tiegħek, dik mhux fidi ta'. It-talba tal-fidi tfisser li jiena nħares lejn ir-riżultat mill-bidu tat-talba tiegħi. Jiġifieri you have to see the end from the beginning. Dik hija talba tal-fidi għax inti taraħ diġà nfejjaq. Diġà taraħ ħieles, diġà taraħ halleluja meħlus. Dik it-talba tal-fidi, talba tal-fidi dejjem tħares lejn ir-riżultat, mhux lejn il-problema. Lejn ir-riżultat, mhux lejn il-problema. Lejn ir-riżultat, mhux lejn il-problema. Dik hija talba tal-fidi. Amen. U number 4, idilku biż-żejt. Idilku biż-żejt. Ġifieri, number 1, jiena nista' nidilkek biż-żejt, jew fuq moħħok, nista' nagħmellek is-salib, tista' tagħmillu ċirku. Jekk ikun hemm xi waħda u inta dek single u tiffansi għamella qalb. Jien naf. Basta dek single. All right? Imma importanti tistgħu tagħmlu line biss ġifieri. Sewwa tagħmluh x'hekk il-line għax inkella tfisser minus. Għamlu qed niċċajta. Ma tagħmilx differenza x'tagħmel, l-importanti hija li inti tapplika ż-żejt. Issa kemm hawn minnkom ġibtu ż-żejt magħkom illejla, ġibtu grazzi Ġesu, ħanitolbu fuq iż-żejt. Mela, irrid hawnhekk issa joħorġu hawnhekk il-prayer altar team, irrid wkoll il-djakni joħorġu u joħorġu għaw barra wkoll daw kollha li huma fid-discipleship, joħorġu barra hawnhekk. Grazzi Ġesu. Praise and worship team, come. Let's worship the Lord together. Grazzi Ġesu. Zommu, ima, zommu s-sipirtu ta' ima. Ħani tolbu fl-imkien. Il-lejla, anka jekk intom għaw ċaħat minnkom għandkom bżon fejqan, il-lejla ħatfiqu. Ma mbagħad ħadduru u ħaditolbu għall-oħrajn tidilkuhom biż-żejt, m'hemm bżonn titfa' vażet sħiħ. Kull ma tagħmel tbildi sewbajk u tmisshom fuq rashom, sewa jew f'idejhom, u kmanda dik il-marda biex titlaq u irrilisja l-qawwa tal-fejqan fuqhom. Halleluja. Diakni, prayer altar team, u discipleship group. Halleluja. Oħorġu barra.
Ismawni aħwa. Ma tistax tagħti żejt jekk inti m'għandek żejt. Ismawni aħwa. Meta jiena nagħti żejt, meta jiena nerħi żejt, tfisser li jiena ġejt masur. Meta jiena nirrilisja żejt, tfisser li jiena ġejt masur. Il-mulej qed jallimna kif niġu masura ħalli Alla joħroġ minna iż-żejt tal-fejqan għal dan in-nazzjon. Amen, aħwa. Halleluja. U infakkarkom li aħna ħaġa waħda miegħu. Li aħna mitna ma' Kristu, li aħna ġejna msalba ma' Ġesu Kristu, u din il-ħajja li issa aħna ngħixu mhux iktar aħna li ngħixu, imma issa Kristu iż-żejt, il-dilka taż-żejt li jgħix minn ġo fina. Il-lejla kollha kemm intkom, kemm minnkom għandkom bżonn fejqan, għandkom bżonn tinħilsu, praise God, il-lejla ħatfiqu. Min issa li dak tibda tirringrazzja l-mulejja fejqan. Issa stess, min issa. Min issa jitkom tibdew tirringrazzjaw il-mulej. Jekk hawn xi ħadd il-lejla jgħid li pastor jien nixtieq nagħti ħajti l-Ġesu Kristu għall-ewwel darba. Jekk hawn xi ħadd jixtieq jagħti ħajti l-Ġesu għal idejk, issa stess fejn inti. Hawn xi ħadd jagħti ħajtek il-Ġesu, tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Għal idejk fejn inti. Jekk inti fuq YouTube jew Facebook, ejd it-talba warajja issa stess. Missir Qadis, grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Illum jiena nitolbok aħfil il-nubieti mulej u aħsilni bid-dem Qadis ta' ibnek Ġesu. Ejja f'ħajti mulej. Salvani. Kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. U mulej neħħi minn ġo qalbi dak kollu li jista' jkun ta' blockage bejni u bejnek. Bħalment ħfirt lili, hekk ukoll jien naħfir lil min weġġani. Mulej Qadis, grazzi. Jiena ngħid li għalija nifsi biex jiena nħalli ż-żejt tiegħek jgħaddi u jiflowja minni. U grazzi li salvajtni u li inti tajtni ħajja ġdida. Dan permezz ta' Ġesu Kristu. Halleluja, amen. Issa daw kollha li intom għandkom iż-żejt fidejkom, ollu ż-żejt fidejkom fejn għandkom iż-żejt. Jekk għandkom iż-żejt, it's okay. Min għandkom iż-żejt, min għandkom iż-żejt. Okay, tibżax, issa. Praise God. Kulħadd min għandu ż-żejt u li il-vażetti ta' żejt li għandkom ħanitolbu fuq. Kulħadd jgħid wara jgħid it-talba. Jekk hawn xi ħadd m'għandkomx illum żejt magħkom, jekk tridu terġgħu tiġu għada fil-ħodu, tistgħu tiġu number one, is-servizz xorta jkun differenti. Anyway, kulħadd jitlob wara missa stess. Missir Qadis, uża dan iż-żejt berku mulej biex kull fejn dan iż-żejt jiġi midluk fl-isem ta' Ġesu, kull madma tiġi mkisser, kull marda jkollha titlaq, kull forma ta' oppressjoni kollha tisparixxi u tinqala. Il-vizzijiet ħżiena jiġu maqluha mulej Qadis. Spirti li qed jinħbew jiġu mikxufa. Mulej birek dan iż-żejt biex fejn jien nidilku il-barka tiegħek ta' għafem u l-Spiritu Qadis tiegħek jiġi hemm. Mulej birek dan iż-żejt u konsagrah fl-isem ta' Ġesu Kristu permezz tal-kelma tiegħek. Grazzi mulej. Halleluja. Issa jiena ħanidlek lilkom u intom idilku daw kollha li ħajġu għal fejqan. Daw kollha għandkom żej fejqan umu u hawnhekk għamlu lajn wara daw in-nies. Jekk jista' jkun għamlu daw kollha li ħajtlob għalikom u magħkom. Issa għamlu lajn. Ushers, please, ersu daqsxejn tal-allow, sisters. Come here, come. Tamlu storbju, let's worship the Lord. Zommu ima, zommu attitudni ta' ima. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. You deserve the glory, Hallelujah. and the honor. Lord, we lift our hands and worship as we lift your holy name. For you In are Jesus' great. Be healed. Miracles. Every complication
Sparixxi! like Fissem Ġesu Kristu, kun infejqa. Fissem Ġesu ta' Nazaret. There is Fissem no one Yes, else Lord. like you, for you are great. You the miracle so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Isimawni. Mela, kif jina nitlakvakom lilkom? Sewa, intom użaw iż-żejt li għandkom fidejkom ukoll biex jidilku l-ħaddieħor bil-fidi jemnu għalihom u f'issem Ġesu Kristu fejquhom. Dak huwa l-awtorità tas-saltna. Amen. Din l-awtorità li ġejja minn Ġesu Kristu s-Sultan ta' Slaten l-Alla fuq l-allat kollha, il-mulej fuq is-sidin kollha. Halleluja. Emmanuel, your name is called Emmanuel, God with us, revealed in us. Your name is called Emmanuel. Emmanuel, your name is called Emmanuel, God with us, revealed in us. His name is called God with us, revealed in us. His name is called Emmanuel. Intom li qed tirċievu ringrazzjaw il-mulej. Inti li qed tirċievi mid-dar. Irċievi l-fejqan tal-mulej dilka tal-Ispirtu Santu tinsal fuqek. In Jesus' name.